Fil-Parlament il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard poġġa fuq il-mejda tal-Kamra 546 kumment tal-Prim Ħallef Emeritu Silvio Camilleri kontra l-Gvern li jiġdu il-fanatiżmu politiku tiegħu. Waqt il-mistoqsijiet parlamentari Dr. Attard innota kif Silvio Camilleri sansitra sejjaħ lill-Gvern stupidu u bla sinsla. Però għal minn hekk il-kummenti kienu kummenti tajjir bl-aktar mod fanatiku politiku, Sur President. Kliem mhux denju ta' ebda persuna, aħseb wara ta' persuna li serva ta' Prim Imħallef u Avukat Ġenerali f'dan il-pajjiż, Sur President. Il-Ministru Attard qal li dan huwa atteġġament kundannabbli waqt li nnota li Camilleri kien ukoll imexxi l-Kumitat tal-Avukati u l-Prokuraturi Legali. Ried, akkosta kollox ikun jaf fej kienu jmorru skola primarja, sekondarja, dawk illi resqu għal-warrant u allura ikunu ġa gradwaw, ikunu ġa ġew għaddew mill-eżami qudiem żewġ imħalfin u allura mbagħad l-affarijiet jibdew jinkwadraw għalfejn din ir-resistenza kollha. Però jiena nafx ngħid ukoll illi għalkemm hu jaħseb illi dal-gvern huwa bla sinsla, dakinhar orrejnieh kemm għandna sinsla għax kellu jwarrab minn dik il-kariga, Sur President. Il-Ministru Jonathan Attard innota li l-Partit Nazzjonalista ma kkundannax l-aġir tal-Prim Ħallef Emeritu li serva taħt il-Gvern ta' Gonzi PN. U flok l-Oppożizzjoni tiġi għaw tikkundannaħ lil dan il-Prim Imħallef li jtasel minnhom għal ġieħna. Jiġu hawnhekk jgħid għandu raġun l-Onorevoli Karola Aquilina. Dik is-salta ta' dritt li nemmnu fiha.